Ix-xogħlijiet fuq il-ġnien tal-Marina fil-Pjeta li qed jiġi riġenerat wasal fl-aħħar fażi tiegħu dan tħabbar waqt żjara li għamlet fuq il-post il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli. Ix-xogħlijiet li tisiru fuq dan il-ġnien u li jkopri 4400 metru kwadru jinkludu il-ħolqien ta' greenway għall-użu ta' sewwieqa ta' roti u joggers. Dan il-passaġġ jiżgura aċċess mingħajr ostakli u jnaqqas ir-riskju għal min qed juża l-ġnien għal finijiet ta' rikreazzjoni. Diversi passaġġi ġew mibdula, sar tibdil fil-faċilitajiet rikreattivi, il-funtana u anke s-sistema tad-dawl tal-ġnien. Qed isir ukoll restawr u manutenzjoni tal-monumenti preżenti. Dan filwaqt li għaddej xogħol ta' tisbieħ b'numru ta' siġar, arbuxelli u pjanti. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm is-sindku tal-lokalità Stefano Savo. Proġett li kien bżonn już grazzi lil GHRC flimkien bl-għajnuna tal-Ambjent Malta fejn dan il-ġdien ħloqna spazji kemm ta' rekreazzjoni għat-tfal, spazji fejn l-anzjani jistgħu jpoġġu bil-qiegħda jistru fuq bankijiet, għandek żona wkoll fejn tista' ssir attività fiżika. Ovvjament jiena nappella illi once illi jibda jiġi n-nies jibdew ġejjin f'dan il-ġnien nżommuh nadif kemm jista' jkun u l-bogħod minn kull vandaliżmu. Il-Ministru Dalli spjegat kif din inizjattiva tkompli taqqat mal-katina ta' proġetti oħrajn biex iż-żona tal-Port il-Kbir tkun mamra bi promenade kontinwu, modern u sigur. Fil-fatt dan il-ġnien huwa wieħed mill-ġonna li bħalissa għaddejjin ix-xogħlijiet fuqhom, hawnhekk għandna ħidma konġunta mill-GHRC u anke minn Ambjent Malta li flimkien qegħdin jagħtu ħajja mill-ġdid lil dan il-ġnien.